Għal-ġimgħa oħra, il-Prim Ministru Robert Abela reġa' ma lissen ebda proposta konkreta kif se jkun qed jgħin lill-familji Maltin jaffaċċjaw il-piż dejjem jikber tal-għoli tal-ħajja u dan ftit sigħat biss qabel jitħabbar il-baġit għas-sena li ġejja. F'diskors li kien ikkaratterizzat mis-soltu retorika ta' Robert Abela fil-Gażin Laburista tan-Naxxar huwa reġa' waħħal fil-pandemija tal-Covid u fil-gwerra tal-Ukrajna li skontu kienu l-fatturi ewlenin illi wasslu għall-inflazzjoni. Iżda ta' min wieħed ifakkar li l-problema tal-għoli tal-ħajja bdiet tħalli l-impatt tagħha qabel ma faqqet il-gwerra fl-Ukrajna. Robert Abela bħas-soltu kellu diskors illi matulu infex f'attakk partiġjan dwar il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista u saħansitra anke attakki diretti lejn il-Partit Nazzjonalista. Ma tistennix aħjar mill-Partit tal-Kawlata. Għandna oppożizzjoni dilettanteska. Wow, min qed jagħmel u jipprova jagħmel minn kollox ta' kuljum jaraw x'jivvintaw biex ifixklu din is-serenità. Abela ikompli jiftaħar dwar kemm il-gvern għandu ruħ soċjali. Għaliex aħna gvern tar-ruħ soċjali. Dejjem żammejna l-prinċipju bażiku li fih jemmen dan il-partit dak tar-ruħ soċjali li jmexxina l qudiem. Però jidher li t-terminu ruħ soċjali m'għandux l-istess tifsira għal dawk il-familji li mhux qed ilaħqu mal-għoli tal-ħajja, għal pensjonanti li l-pensjoni mhux qed isservihom u għal dawk iż-żgħażagħ li jridu jitilqu minn Malta għax mhux iħossuhom komdi f'pajjiżhom stess. U biex ikompli jipprova jserraħ ras dawn il-familji Abela reġa' tenna li l-gvern tiegħu qed joffri serenità. U kemm f'dan il-pajjiż irnexxielna nagħtu dik l-istabbilità politika, is-serenità ta' kuljum fil-ħajja ta' kuljum. Però għal darb'oħra ma smajna b'ebda soluzzjonijiet u proposti konkreti. Bid-deputat Elix Muscat ipprova jikkonvinċi lin-nies li pajjiżna bħalissa għaddej minn tembrazzi. Imma bis-saħħa ta' dan il-gvern hawn il-brazzi fuq pajjiżna. Marija Francalanza, Annet News.